L-om ta' 46 sena li l-każ tagħha ħasat lil pajjiż meta fil-bidu tal-ġimgħa nstabet mitlufa minn sensiha fil-blat fil-Kalkara wara 3 jiem nieqsa, ġiet salvata biżbrixx minħall il-mewt. Dan huwa dak li l-professjonisti mediċi qalu lil qraba tagħha fl-isptar, kif skontom kienet Sigħat biss il-Bogħod Mill-Mewt. L-għada li Nathalie Williams ġiet f'sensiha u bil-mod bdiet tibni stampa ta' dak li għaddiet minnu fl-aħħar jiem, tkellimna ma' missiera Charlie Higgins. Kif daħlu għal-isptar, dittejt li ħatmut. Mbagħad x'in tawa drip u tawa injections u hekk. Bdiet tistejqer bil-mod il-mod u bdiet titkellem u bdiet tgħid minn xi xaddiet. Il-missier spjega kif żewġa li tresaq il-qorti mixli b'attentat ta' qtil kien ilu jeddida li jekk ma tkomplix bir-relazzjoni joqtol lilha u lil dawk li ma ridux tkompli miegħu. Kien għalhekk li Nathalie kienet ilha dawn l-aħħar 3 xhur tgħix ma' missiera u jumejn qabel ma ġiet irrappurtata nieqsa allegatament ma rifittix għad-dar. Is-Sur Higgins kompla jgħid li dakinhar tant kien aggressiv li sansitra aggredixxa lilu wkoll u laqtu bil-biba tal-karozza fl-attentat tiegħu biex jiġġieled mal-mara u jġela tmur lura miegħu f'darhom. Qal li meta jumejn wara marret tax-xogħol u ma rritornatx id-dar qalbu ħebritu li lil-bintu ġrala xi ħaġa. Kellha tiġi d-dar fl-erba' u ma ġietx minn wara x-xogħol. Ma saru 8. Mort nagħmel ir-rapport lassaw. Għalkemm il-mobile ta' Nathalie kien mitfi, missiera ma qatax qalbu u baqa' jċemplilha. Madankollu ħsibietu marru għall-ar xenarju. Qed 99% ħansibuha mejta hija. Kienu 3 jiem li matulhom Charlie Higgins kellu rasu maqtuha. Ma kienx jaf x'jaqbad jagħmel, ħaseb li d-destin ta' bintu kien magħmul. Kollu niġri. Mort taslima San Ġedjana x'qalu li raħ taslima. U l-Kalkara, tilaw nieżel l-Kalkara, jena nista l-Kalkara għallunna li ġili jkun hemm filgħaxija. U kien propju fil-Kalkara li nstabet, bżewġa allegatament qafilha f'kamra deskritta tal-waħx mingħajr ikel u xorb u bla ebda kenn. Kienet binta Danika li għarfet lil nannuha l-ewwel bl-aħbar li viżibilment imbikkem qal li issa bintu tinstab qawwija u sħiħa l-isptar. Jiena rrabjat ħafna għaliha fuq li jagħmel. Ma kellux għalfejn jasal dawn l-affarijiet, la iddeċidiet li tieqaf minn miegħu kellu jaqbad ir-rota u jdabar rasu lek. Kienu 5 jiem tal-biża' b'ħafna telefonati u inċertezzi mimlija mumenti ta' qtih il-qalb. 5 jiem li Charlie Higgins jittama li l-ebda missier ieħor ma jgħaddi minnhom. Tkun konfuż ħafna u ma tkunx taf x'ġara. Qabel issibu l-oġġett ma tkunx taf eżatt x'ġara.